l-imħabbi baċċot bessot jisser ħaġa l-qalbek miskulise. Fl-1972 dawn kantaw dwar l-imħabba, iżda l-imħabba mhix biss baċċo, kiss jew bewsa. L-imħabbija bħal fjamma tixel bla rażan li minkejja l-maltemp u s-saram bosta jgħidu li trid tibqa' tiġi mkebsa. Darling, I will be loving you till we're 70. Dan kien is-sentiment espress minn Jonathan u Melanie. Koppja Maltija t-tnejn bl-uniformi tal-protezzjoni ċivili, għaliex fost l-oħrajn jitqabdu man nirien u jagħmlu dik ix-xi ħaġa ġid mas-soċjetà. Jonathan li lum jaħdem bħala full-time mal-protezzjoni ċivili u Melanie li tat is-servizz tagħha bħala volontira spjegaw kif iltaqgħu. Konna volontira, għamilna sena nafu l-xurxin u wara sena nafu l-xurxin għawek bdejna noħorġu fl-imkien. Wara 5 snin iż-żewġna jiena full-timer, Melanie volontira. Minti, min għamel l-ewwel xiex, l-ewwel pass min kien? Tajt li xqu? Ek isa bdiet, għax ħagġa ġib l-oħra, ma aktar minna ħatijaw, ħanajtek, l-iktar. Passjoni daqs kemm għandu lejn martu Jonathan spjegalna kif it-tieġ kien ferm marbut ma' xogħol dedikat illi jagħmel b'tant imħabba. It-tieġ jiena u Melanie firefighters. Il-fader li żewwiġna volontier l-unika patri firefighter ġo Malta. Ix-xut tiegħi l-uffiċjal tagħna. Il-best man huwa firefighter ukoll, jiġifieri il-pre-wedding ħadna ritratti hawnhekk. Kollox taħsbuna forsi boring, imma għalina viċin ħafna ma' qalbna. Għal-mistoqsija jekk jaraw ix-tajba relazzjoni tagħhom li jinsabu viċin xulxin anke waqt li jaħdmu, Melanie kienet ċara li waqt ix-xogħol jaħdmu bi professjonalità li ma bħala. Hawnhekk ma nkunux kopja hawnhekk niġu biex naħdmu u għandna xi korp iddixxiplinat. U anka biex ma jkun hemmx dak id-diskwit sens jekk ikonna problema, mbagħad mhux noħdu għad-dar magħna. Barra minn hawn aħna nerġgħu lura għalli aħna imma hawn ġew inżommu dik id-distanza bekk dejjem ħdimna, bekk dejjem imxejna. Allura għajna nżommuha ġifieri dak il-mod. Qatt ma ffettwatna. Eżatt. Iżda Jonathan u Melanie għalkemm ir-romantiċiżmu jispikka anke fil-mod kif iżebġu għajnejhom lejn xulxin, jum San Valentinu huwa kuljum. Għal Jonathan hija ġurnata oħra tax-xogħol, imma din il-koppja li xogħolhom fost l-oħrajn u li jitfu n-nirien kellhom dan il-messaġġ li ġie moddi lilhom u li qasmuh magħna. Niftakar kelma li qalinna Father Joe, il-father firefighter li żewwiġna kien qalinna jitfu ħafna nirien, imma mhux inna li għandkom għal xulxin ġo qalbkom. Right where we are.